tista' tuża l-eruq tiegħek biex issaħħaħ l-imħabba. Billi fuq il-pedamenti sodi li kattart fetajiet iżgħar minn kun nista' nkun ta' ġitu benefiċċju għal ħaddieħor u anke affarijiet bħal maħfra xi ħaġa tant hija challenging illum il-ġurnata xorta nipprova neleba u ngħid isma' bniedem għamilli d-denja u hekk naħfirlu xorta waħda tkun xi tkun ħaġa. L-eruq tiegħi għalmuni kemm hi importanti il-paċenzja u kif il-paċenzja tista' solvi ħafna problemi meta tidħol fir-relazzjonijiet. L-eruq huma dawk l-affarijiet li jagħmlu lilna. L-eruq huma l-pedament tagħna bħala bnedmin fuq xi aħna nibnu bħal torri għandek bżonn il-pedament, bħal skyscraper għandek bżonn pedament. Jekk ikollok pedament sewwa, ħajkollok torri binja sewwa. U l-istess fil-ħajja tagħna, jekk ikollna pedament ta' mħabba soda, ħajkollna probabbilment ħajkollna ħajja mimlija imħabba. Nemmen li meta inti l-eruq tiegħek tkun tafhom sew bħal tal-familja u tal-ħbieb hija iktar faċli biex tħobbhom. U apparti minn hekk nkun anke ta' spalla l-ħaddieħor anke naf ċirkustanzi fejn bniedem forsi naqatlu xi ħaġa anke xi ħaġa żgħira, isma' xbin bonġu eżempju kif inti. Affarijiet żgħar li minkejja li jkunu żgħar jagħmlu ħafna effett u ġid fuq persuna. Meta ngħidu eruq qegħdin nitkellmu mill-influwenzi li niksbu aħna bħala bnedmin ta' età żgħira. Jekk aħna nkunu mrawmin b'valuri ta' mħabba, ta' ġenerożità u li tagħti lilek innifsek għall-oħrajn, l-istess inti ħadd tittranslateja dik l-influwenza u ħadd tkompli xerrida inti meta tikber. San Pawl juża stampa minn natura biex jiddeskrivi relazzjoni tagħna mal-imħabba ta' Kristu. Bħalma l-eruq ta' siġra għandhom jinżlu fil-font fl-art biex ifittxu n-nutrijenti u l-istabilità, hekk l-imħabba ta' Kristu issostni u tkun ta' stabilità għal min jemmen. Kull persuna qed tfittex l-imħabba. Imma min jemmen li għandu l-eruq fl-imħabba ta' Kristu għandu provvista bla tarf ta' nutriment. L-imħabba hija dejjem tagħhom. Meta wieħed iniżżel l-eruq fl-imħabba ta' Kristu, wieħed jista' jimxi minn nixfa ta' mħabba ta' din id-dinja. Iżda xorta jkollu ħajja mimlija u produttiva, għax ikollu l-imħabba ta' Kristu.